Wara dikjarazzjoni iswed fuq l-abjad ta' żewġ ħaddiema li kienu ntbagħtu jagħmlu xogħol fuq il-Każin Nazzjonalista taż-Żurrieq li jagħmlu ċara li d-dikjarazzjoni li dan ix-xogħol sar min jedhom b'mod volontarju hija gidba u għamlu dan fuq ordnijiet tad-deputat nazzjonalista Tony Bezzina, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil qed jażel li għal darb'oħra isejjaħ dawn l-aħħar żviluppi bħala tfigħ ta' tajn. Tony Bezzina għamel żewġ libelli, int qed tibqa' titfa' tajn fuq u Mistoqsi dwar jekk huwiex sejħu passi fil-konfront ta' Tony Bezzina, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil għażel li jwieġeb b'dan il-mod. Bħala kap ta' partit se tara li tuħu passi fil-konfront. Tistaqsini mistoqsijiet irid ikollok il-livell tal-edukazzjoni illi tisma' r-risposta. Inkella inutli. Intkom qegħdin fil-gvern, suppost għandkom tmexxu bl-eżempju. Rapport ta' bord ta' inkjesta li kien żvelat fl-aħħar jiem jikkonferma kif il-ħaddiema involuti f'dan il-każ kienu mbeżza. Saħansitra kien hemm min iddikjara li kien imwerwer minn vendikazzjoni u li l-bambin biss jaf x'kien jiġri li kieku m'għamlux dak ordnat lilhom. Iżda mitlub jikkummenta dwar jekk dan il-każ huwiex wieħed gravi, il-kap nazzjonalista Simon Busuttil għażel li ma jweġibx u jibqa' sejjer. Ma jkwetax dan il-każ, Dr. Busuttil.